Ir-reati li saru jew ġew irrappurtati f'Għawdex matul l-2024 u sal-21 ta' Marzu ta' din is-sena naqsu b'mod konsiderevoli meta mqabbel ma' snin preċedenti. Dan kompletament bil-kontra tal-impressjoni li tipprova tingħata mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista minn żmien għal ieħor. Ċifri ppreżentati mill-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri fit-tweġiba għall mistoqsija parlamentari tad-Deputat Awċi Chris Said fil-fatt kif is-sitwazzjoni llum iferm aħjar milli kif kienet fl-aħħar snin. Il-Ministru spjega li r-rapport akademiku annwali konferma li fl-2024 pajjiżna baqa' pajjiż siguru stabbli bir-rata ta' reati kriminali ta' 30 għal kull 1000 persuna li jgħixu fil-pajjiż. Intqal li dan jirrifletti tnaqqis sostanzjali meta mqabbel mal-2023 u saħansitra mal-2004 meta r-rata kienet ta' 46 każ għal kull 1000 persuna anke jekk il-popolazzjoni kienet ferm inqas. Minn dawn ir-riżultati pożittivi għal pajjiżna jirriżulta li rata ta' kriminalità speċifikament f'Għawdex naqset bi 23% is-sena li għaddiet meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Fl-istess ħin Għawdex irreġistra l-inqas ammonti ta' każi ta' serq fl-aħħar 20 sena li wkoll u nofs dak irreġistrat fl-2006.